Il-primawla tal-Qorti Ċivili ċċaħdet ir-rikors tal-eks kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil biex ma jinħatrux aktar imħalfin u maġistrati sakemm tiġi deċiża kawża ffirmata minnu u d-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi dwar is-sistema tal-ħatra tal-ġudikanti. Il-qorti preseduta mill-imħallef Market Kuti ma laqgħetx it-talba wkoll ta' Dr. Busuttil u Dr. Azzopardi biex dan il-każ jiġi referut lill-Qorti Ewropea. F'nofs April li għadda, Busuttil u Azzopardi ippreżentaw protest ġudizzjarju li fih talbu lill-qorti biex twaqqaf il-ħatriet ta' 3 imħalfin u 3 maġistrati ġodda li ħafna minnhom kienu ilhom snin twal iservu fuq il-Bank tal-Ġudikatura. Fi stqarrija il-Gvern laqa' din id-deċiżjoni għax qal li b'hekk is-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna ma tħallitx tiġi paralizzata. Il-Gvern qal li se jkompli jsaħħaħ is-sistema tal-ħatriet tal-Ġudikatura wara r-riforma li diġà seħħet f'dan il-qasam fejn ħatriet ta' membri tal-Ġudikatura isiru biss wara li jgħaddu minn skrutinju ta' bord tekniku magħmul mill-Prim Imħallef, l-Awditur Ġenerali, l-Ombudsman, l-Avukat Ġenerali u l-President tal-Kamra tal-Avukati li ma bord jagħti l-pariri lill-Prim Ministru dwar dawn il-ħatriet. Fakkar li kemm Dr. Busuttil u Dr. Azzopardi kienu ivvutaw favur din ir-riforma. Sostna li din ir-riforma setgħet issir permezz ta' emenda kostituzzjonali li biex tgħaddi kellha bżonn maġġoranza ta' 2/3 tal-membri parlamentari. Il-Gvern saħaq li se jkompli jaħdem biex isaħħaħ il-Ġudikatura sabiex titħaddan il-ġustizzja b'mod effikaċi u żżid il-membri tal-Ġudikatura biex ikompli jitnaqqas id-dewmien tal-kawżi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.